Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri ħabbar li qed titfassal politika industrijali ġdida għal pajjiż dwar l-infrastruttura industrijali semma li s-sena d-dieħla se jibda x-xogħol fuq SME Park f'Ħalfar biex jilqa' fih nies tas-sena bħal mechanics, mastrudaxxi u tellara li bħalissa jaħdmu f'żoni residenzjali. Żied jgħid li għall-startups se jiġi żviluppat ċentru ta' inkubazzjoni ġdid f'Ħalfar b'investiment ta' 33 miljun euro li joffri spazju għal 50 operatur ġdid. Ħabbar li mill-ġimgħa d-dieħla Malta ser ikollha ċentru ta' innovazzjoni diġitali. Mifrux fuq medda ta' 550 metru kwadru, iċ-ċentru se joffri faċilitajiet lil intrapriżi fil-qasam li għadhom fil-bidu jew se jikbru. Spjega li mis-sena d-dieħla fl-istess ċentru ser ikun hemm high performance computer li jippermetti li riċerka ssir fi żmien qasir. Qal li dan ser jimla il-vojta bħalissa fejn riċerkaturi li jeħtieġu jużaw din l-għodda qed ikollhom imorru barra bi spiża ta' 25,000 euro. 5 snin wara t-tneddija ta' żewġ niċeċ ekonomiċi ġodda, il-video game development u l-esports, il-Ministru Xkembri qal li l-Gvern huwa impenjat li jsaħħaħhom b'taħriġ lill-studenti Maltin biex opportunitajiet kbar li hemm jittieħdu mill-Maltin. Qal li f'dak l-oppożizzjoni sejħet falliment hemm 16 il-kumpanija liċenzjata u 17 oħra li qegħdin jiġu proċessati fi proċess rigorus. Żied li hemm 60 istituzzjoni finanzjarja u 70 oħra b'applikazzjoni li qed tiġi proċessata u stieden l-oppożizzjoni iżżurhom ħalli jifhmu x'inhuma dawn il-kumpaniji li jħaddmu ħafna Maltin. F'dan id-dekasteru wkoll il-proġetti strateġiċi il-Ministru Xkembri qal li għaddejja ħidma fuq numru ta' proġetti tax-xorta li jistgħu jitwettqu bi-sħubija mal-privat. Semma li għaddej studju biex art bla użu fl-imrieħel tinbidel f'parkeġġ fuq qatta solari bi spazju miftuħ fil-wiċċ u l-istess faqali biex żona qrib il-villaġġ ta' Snajja tiġi riġenerata u tinbidel għad gawdija tal-familji. Dwar il-Viżjoni Malta 2050 qal li minkejja li offra rita l-ħbiberija lill-oppożizzjoni s'issa ħlift maqdiru kritika ma semax. Għax-Shadow Minister Jerome Caruana il-Gvern tilef opportunità li permezz tal-budget joffri direzzjoni u viżjoni l fejn se jieħu il-pajjiż. Il-menta li dawk li jaħdmu għal rashom intesew għal kollox u l-budget ma ndirizzax kwistjonijiet kruċjali bħal li tal-ħajja li taffettwa l-aktar li żgħir u l-vulnerabbli. Ikkritika wkoll il-Gvern li qal baqa' jintaxxa żieda għall li tal-ħajja miżura li qal ma taqbilx magħha l-oppożizzjoni u l-imsieħba soċjali kollha. Dwar il-Viżjoni 2050, Jerome Caruana qal li l-Partit Nazzjonalista qed joħroġ li tal-ħbiberija lill-Gvern għaliex irid li din tkun ta' suċċess. Appella li Viżjoni 2050 ma tkunx slogan ieħor għax wara l-fema li l-pajjiż ma jistax jistenna aktar. Qal li l-bżonn ta' bidla huwa ċar għal mudell ekonomiku li jolli l-kwalità tal-ħajja. Id-deputat Caruana qal l-oppożizzjoni qed toffri tama permezz ta' pjan li qed tibni bl-akbar dialogu possibbli għaliex temmen li l-pajjiż jeħtieġ nifs ġdid fil-politika u mudell ekonomiku sostenibbli.